l-20 sena tal-ikirix minn april fuq 1. Permess ta' firmar ta' ftejn bejn id-Departiment ta' Xolijiet Pubbliċi u l-Klab ta' Regatta ta' Birzebuġa se jsir d dajes u uffiċini ġodda minn fejn jopera fil-lokal stess. Ħabbar dan il-Ministru għall-Edukazzjoni li sport izzaza riċarka u l-innovazzjoni kliftin grima, fl imkima ma' Segretarju Parlamentarja Xolijiet Pubbliċi Omar Farrugia. Il-binja se konsisti minn zewċ solari u sottoterran u se t-imbena Birzebuġa, ftit l-bot minn il aktar faċli. Il-Ministru grima ma' għalli dan u ftejmi li juri l-impen tal-gvern biex jgħin l associazjonijiet u għadit sportivi f'kull livell. rridu nkomplu intu priorita. Wallura l li l-lum nisabu għonek ġewa il-lokalita ta' Brezebu kollaborazzjoni, kollaborazzjoni bej diversi detajiet ħajkun investiment fil klub ta' regatta ta' din il-lokalita ija provo ħra nemnu l-sport għandu aspet li huwa kompetittiv imman kal-aspet li huwa soċċali. Segretarju parlamentari Farrugia spiega kif minkeja diversi sfidi loġistiċi, l-akbar sfida għal dan il klab iddik li rjawam tfal ġodda f'dan l-sport, Per eslim li imħazil palissa jinsabu barra l-lokal. Fuxrin sena ta' storja dan il klab tar-regatta ta' birzebbuġa għatma kellu il-binjatiju u dejjem kera maħzen fil-Belt Valletta. Kif famuna u din dinti kawzalom diversi sfidi kem ta' loġistika, pero aktar minnek sfidi biex nrawmu tfal ġodda f'dan l-sport. Il-president tal-klab ta' regatta ta' Birzebuġa jien Farruġa għalli din l-sena l-klab jtifakkar l-20 sena mitwaqif tijaw u matul dawn snin għatma kellu l-binja tijaw u dijem opera minn maħzem mikri fil-kapitali. F'daw l-20 sena dijem provajna nsibu soluzjoni kif jnżob muddajes u kif jrraw mudfal. b'dal bidu jtnaraw futur sabiħ kemal Birzebuġa u kemal lokalitajiet tal-madwar.